Malta għandha Maltija tmexxi lill-Parlament Ewropew għax tant irrispettata minn għexieren ta' pajjiżi Ewropej. U l-Partit Nazzjonalista ma jista' qatt jinsa l-ħidma ma taqta' xejn li Roberta Metsola qed tagħmel, l-istess bħalma għamel il-Partit Nazzjonalista fl-Unjoni Ewropea. Kien dan kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa li kellu mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fid-Dar Ċentrali l-ġimgħa filgħaxija. Bernard Grech qal li Roberta Metsola hija eżempju ieħor ta' kif il-Partit Nazzjonalista jfisser suċċess u insista li hija ħadmet biex illum saret President tal-Parlament Ewropew, anke frott xogħla u xogħol il-Membru Parlamentari Ewropew David Casa li tant jaħdmu għal pajjiżi Ewropew. Mingħa tagħha Roberta Metsola esprimiet ma' Bernard Grech ix-xogħol li qed isir minnha bħala President tal-Parlament Ewropew, mod speċjali fid-dawl tal-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Saħqet dwar il-bżonn li l-pajjiżi Ewropej jingħaqdu flimkien aktar minn qatt qabel sabiex jgħinu lill-Ukrajna biex joħorġu minn din il-kriżi.